Xi drabi anki jekk ma nkunux mobbin bl-età, il-wiċċ għandu tendenza illi jitlef il-volum bħal jiddendel anki forsi minħabba xi mard jew inkella għax inkunu tlifna ħafna pis. Fil-fatt, jeżisti wkoll trattament kif nerġgħu nibdew nibnu biex ngħidu hekk il-wiċċ mill-ġdid. Eżatt. Mela, hawnhekk jidħlu dak li ngħidulhom fillers isemhom magħhom. Jimlew. Eżatt. Il-fillers faċli naħseb biex tifhem x'inhu huma. B'mod kull fejn għandek area li tixtieqha naqra ikbar jew iktar mimlija, timlija. Sewa? Mela, per eżempju, il-fillers, għax l-affarijiet kollha li hemm fid-dinja tal-mediċina ta' żbuħija ġew minn risposta għal xi mart, believe it or not. Per eżempju, ġieli kon mart università kon psikoloġiku nies li ħin kollu jidhru mdejqin allura ivvintaw il-botulinum toxin. Issa f'dal każ hemm ċertu mart kroniku li tant jintilef biss malajr jew minħabba l-mard jew minħabba anke trattament li n-nies il-wiċċ jinxtorob, pereżempju jiġu dawk il-hollow cheeks. Jew inkella il-fat pad li għandna hawnhekk li hija ċ-cheeks żbir jinżlu law isfel. Jew inkella il-ġilda tagħu tiddendelek. Jidnitilfu anka pis minna u per eżempju nitilfu pis minna xaħam ikun, tamma dan unika xaħam naħseb li jekk jistajna bżonn żommu. Iżomm il-forma. U l-wiċċ jinbidel. Issa, again, forsi tista' tgħidi la vanità, però jiena naf li meta persuna tħares fil-mera u tara inbidlet, ma tħossix kif kienet qabel. Issa, dan huwa xi ħaġa rimedju temporanju, huwa xi ħaġa li bejn wieħed u ieħor jisek tippretendi li jdum sena u nofs, ma hija xi ħaġa li ssir f'minuti. Ħafna drabi nużaw l-oppju lokali skont l-erja tal-wiċċ biex jekk jista' jkun ma nħossu xejn, again nużaw la barżar u ninjettaw prodott materjal mediċina nerġgħu li hija xi ħaġa da żmien luckily huwa xi ħaġa li l-ġisem ma jirriġettax huwa xi ħaġa għax meta bdew dawn l-affarijiet kienu jużaw pereżempju silicone. Sewa, u mbagħad ovvjament kienu stemmu ħafna problemi affarijiet. Inbidlu żminijiet, importanti li n-nies jifhmu. Hemm il-materjali għandna llum huma materjali naturali, materjali diġà jeżistu ġol l-ġisem, jiġifieri ġismek għal ħares jirriġettom għax inkella jirriġett anke affarijiet li għandek inti. Huma prodotti da żmien għandna varjazzjoni kbira ta' per eżempju thickness, softness, huma kollha forom ta' gel, imma hemm minnhom vera vera soft, hemm minnhom naqra iktar ferm, għax xi kultant, believe it or not, il-wiċċ meta jtendel tqil fih il-peace, allura jisek terfaw. Eżattament. Hija huma prodotti dan mhux one injection fits all, kull persuna tittara b'mod differenti, wiċċa differenti, l-ammonti huma differenti. Hemm min għandu bżonn vera ftit, hemm min għandu bżonn ħafna ġili n-nies jgħidu li ma tagħmilniex bħal dik u jsemmu xogħod famuż. Li kun hemm xi film jew xi trasmett. Ma m'għandux x'jaqsam, I mean tagħmel kemm trid, kemm irrid jien, fis-sens li jiena qatt ma nħobb nesaġera minn jaf nieħaf, nippreferi ngħidilhom għamel ftit u mbagħad ejja next week. Jekk naraw li mhux biżejjed, eżattament. Għandna ħafna flessibilità. Dik hija importanti, mhux għax dik ġiet hekk mela inti ħad tiġi hekk. La fit-tajb laqas fil-ħażin, fit nistgħu nagħmlu kważi mirakli l-ammont ta' improvement li nistgħu nagħmlu. Però kollox adattat għal dak li jkun, ovvjament. L-importanti li dak li jkun ikun kuntent imbagħad bid-dera tiegħu jerġa' qisu jikseb id-dera li kellu mill-ġdid qabel ma kellu din il-marda forsi jew inkella xi kundizzjoni oħra illi ġabitu f'dina l-estremità, ħafna drabi tkun l-estremità. U minkejja l-fatt dak li jkun forsi l quddiem ikun jista' jerġa' jiġi kif kien qabel, imma jieħu ħafna ħin allura min ikun irid riżultat iktar immedjat jista' jirrikorri għal dan it-trattament. Grazzi minn ġdid, Dr. Joel.